Felu il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Fgħawdex, il-kap tal-Oppożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista linka 5 mozzjonijiet ewlenin illi qal jindirizzaw ir-realtajiet u l-isfidi li qed jaffaċċja l-poplu. Malta kif nafuha, Malta li tgħix fiha. Ġid illi tassew jilħaq lil kulħadd l-ambizzjonijiet ta' kulħadd. Komunitajiet b'saħħithom li jibqgħu isaħħu l-identità Maltija u l-identità Awċija. Gvern illi jirrispettak. Gvern li jaqdi liċ-ċittadin u mhux lilu nnifsu. Fl-aħħar nett, Malta lesta għal-għada. Fl-isfond tal-maltempata Harry wara tħar lil ħaddiema u lill-korpi dixxiplinati tas-servizz tagħhom, appella lill-Gvern biex tajnuna lil min ġara b'ħsarat tingħata mingħajr ebda burokrazija u laqa l-aħbar tal-Gvern li se jagħti allowance lil ħaddiema li taw kontribut waqt il-maltempata. Żied iżda li jeħtieġ evalwazzjoni serja dwar l-investimenti fl-infrastruttura, b'mod partikolari fix-xtut u l-breakwaters, fosthom f'Marsa l-Forn, Taslima, il-Belt, Arlapsi u Marsa Skala. Għalli weddiet elettorali dwar il-breakwater ta' Marsa l-Forn baqgħu fuq l-iskaffa detriment tal-komunità. Irrimarka li b'differenza l-Gvern li jieħu vantaġġ politiku minn Għawdex lejlet l-elezzjoni, il-Partit Nazzjonalista verament għandu għal-qalbu l-Gżira Awċija. Tenna l-weda ta' vapuri ġodda l-passiġġieri u għall-merkanzija, kif ukoll il-ħtieġa li Għawdex ma jibqax trattat bħala reġjun tat-tieni klassi. U għafisser ir-riżenja ta' Rodri Galdes minn Ministru bħala turija ta' nuqqas ta' tmexxija u rieda politika sabiex l-interess tal-pajjiż jitpoġġa qabel l-interess politiku. Għalli Malta u Għawdex qed ibatu minn kriżi fil-housing soċjali u affordabbli, speċjalment fost iż-żgħażagħ illi qed isibuha dejjem aktar diffiċli biex jixtru l-ewwel dar tagħhom. Dwar l-aħħar stħarriġ tal-opinjoni pubblika huwa qal li dan juri tama iżda saħaq li l-Partit Nazzjonalista għad għandu ħafna xogħol x'jagħmel dwar il-kwistjoni tal-ekorridozzjoni fil-kontijiet tad-dawlu tal-ilma. Il-Kap Nazzjonalista wiegħed li l-Gvern Nazzjonalista jindirizza din l-inġustizzja dwar it-tensjonijiet globali wara l-fema li Malta għandha tiddefendi b'mod ċar l-integrità u s-sovranità tal-pajjiżi, b'mod partikolari dawk Ewropej. Ikkritika lill gvern tal-iskontu ħa pożizzjoni mod f'Malta u pożizzjoni oħra barra minn Malta. Temmi jgħid li l-Partit Nazzjonalista jrid jerġa' jkun il-partit li jagħti tama u direzzjoni ċara lill-poplu kif għamel fl-indipendenza u fl-2004.